Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg għall-tnejn il-pajjiż assista l-xeni ta' Prim Ministru ostaġġ ta' pattim xajtan. F'konferenza tal-aħbarijiet Dr. Gregg qal li dawn ix-xeni seħħew waqt jum storiku li matulu sar pass fundamentali ieħor biex titwettaq ġustizzja kontra min fi kliemu seraq mis-saħħa tal-Maltin. Il-kap nazzjonalista qal li f'nofs dan kollu l-pajjiż ra li l-Prim Ministru fuq in-naħa ta' min qed jiġi akkużat minflok fuq in-naħa ta' min ġie frodat. Żied li minflok lil poplu il-Prim Ministru għażel lil sħabu. Dr. Gregg insista li ħadd minn dawk li qed jiffaċċja akkużi kriminali m'għandu jkollu kariga pubblika bħalma jiġri lil kull uffiċjal pubbliku li jiffaċċja akkużi. Għalli kull ma qed jitlob u trattament indaqs, mhux trattament speċjali għal min u ta' bilħaq establishment. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-Prim Ministru jrid iniżżel miegħu pajjiż sħiħ iżda wissa li hu mhux se jħallih. Dr. Gregg qal li l-establishment huwa l-Prim Ministru u l-eks Prim Ministru Joseph Muscat li qal illum qed jiddefendi. Żied li bejniethom fl-aħħar 11-il sena mexxew il-pajjiż u fost oħrajn ħatfu lill-Pulizija, lill-Avukat Ġenerali u lill-PBS. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-aġir tal-Prim Ministru huwa responsabbli ftit xhur wara li l-pajjiż kellu jgħaddi minn skrutinju biex jitneħħa mill-lista l-griża u qal li issa lest jerġa' jirriskja kollox basta jibqa' jiddefendi l-indefensibbli. Dr. Gregg qal li l-Prim Ministru qed irewwaħ fjamma li qal malaj taf tispiċċa f'ħuġġieġa u żied li esponenti ewlenin Laburisti qed ixewxu lin-nies biex jinżlu fit-toroq bi sfida l-qrati. Għalli dan iġib lura memorji koroħ meta Laburisti attakkaw, kisru, ħarqu il-qrati u t-Times. Staqsa jekk il-Prim Ministru hux se jkundanna dal-aġir. Il-kap nazzjonalista wissa li se jżomm lill-Prim Ministru responsabbli għal dak kollu li jista' jiġri f'sitwazzjoni li qal qed jgħin biex ikompli tippreċipita.